In-nies ta' Raħal Ġdid kif ukoll dawk li jkunu għaddejjin mill-inħawi ħajkunu jistgħu jgawdu minn proġett ta' tħaddir li qed isir f'dan ir-raħal. Dan wara li b'investiment ta' 30,000 euro minn Ambjent Malta qed isir ġnien vertikali fuq il-ħajt tal-faċilità korrettiva ta' Kordin. Dan il-proġett ħabbar mill-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia f'Raħal Ġdid, fejn preżenti kien hemm ukoll is-Sindku tal-lokalità Dominic Grima. Is-Sindku stqar li dan huwa proġett li se jsebbaħ iż-żona. Meta inti għandek pjazza bħal di li hija passaġġa ta' bej 15 u 18,000 vettura kuljum, ħassejna li għandna napplikaw għal dal-proġett u ħassejna li għandna nibdew miċ-ċentru fejn ħajt enormi, il-ħajt tal-ħabs ta' faċilità korrettiva ta' Kordin, bid-dinniħ tajniħ dera iktar ħadrani. Brabta ma' dan il-proġett, il-Ministru Farrugia qal li l-Forum Konsultattiv għall-Ippjanar Intelligenti ipprepara studju fuq il-ġonna vertikali u s-soqfa ħodor. Dan l-istudju stabbilixxa numru ta' benefiċċji li dawn il-ġodda vertikali jistgħu joffru lil pajjiżna. Fosthom li jtejbu l-kwalità tal-arja, inaqsu l-ħsejjes, iservu ta' abitat għall-pollinaturi u jnaqsu t-temperaturi fiż-żoni urbani. Komplejna bil-ħidma tagħna ta' ġonna vertikali madwar il-pajjiż taħt il-kunċetti Grey to Green u Green Your Life qegħdin naraw hawnhekk Raħal Ġdid, Kunsill Lokali flimkien ma' Ambjent Malta illi ntużaw fondi apposta permezz ta' 30,000 euro allura investiment qawwi biex inkomplu nħaddru il-postijiet ta' fejn naħdmu u ta' fejn ngħixu. Qed naraw iktar Kunsill Lokali jersqu lejna biex jagħmlu użu mill-iskemi ta' Ambjent Malta kif ukoll tal-Awtorità tal-Ippjanar. Bħal Kunsill ta' Raħal Ġdid kien hemm 13 il-Kunsill Lokali ieħor li rċivew għajnuniet simili u bekk il-Ministru Aron Farrugia ħeġġeġ lill-Kunsilli Lokali oħrajn sabiex iħarsu lejn proġetti iżjed ħodor u ambjentali permezz ta' fondi differenti li għandhom għad-dispożizzjoni tagħhom.